Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Permezz ta' kollaborazzjoni bejn il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCST u l-Jurizi għaqda tal-Aġenzija Spazjali ġie organizzat workshop dwar l-ispazju. L-għan ħari ta' dan l-avveniment huwa l-promozzjoni tal-użu ta' informazzjoni miġbura mill-ispazju sabiex tintuża f'diversi proġetti. Il-proġetti varjaw minn dawk relatati mal-klima u l-ilma għal oħrajn li analizzaw kif din l-informazzjoni tista' tintuża minn entitajiet differenti. Ġew preżentati wkoll proġetti pilota li juru kif l-informazzjoni miġbura tista' tiġi aċċessata. Waqt il-workshop bil-parteċipazzjoni ta' entitajiet Maltin u internazzjonali fosthom l-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għal Programm Spazjali u l-European Association of Remote Sensing Companies ġie ppreżentat ix-xogħol tagħhom dwar ix-xjenza tal-osservazzjoni mis-satelliti. Fid-diskors tiegħu waqt il-workshop is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppartitanti qal li permezz tal-ftehim ta' kooperazzjoni mal-Aġenzija Spazjali Ewropea sa sena d-dieħla pajjiżna se jingħaqad fi pjan ta' kollaborazzjoni ma' pajjiżi Ewropej sabiex ikomplu jinħolqu opportunitajiet ġodda. Il-kap eżekuttiv tal-MCST, Silvio Xerris, qal ħafna mill-attivitajiet ta' kuljum jiddependu fuq il-konnettività tas-satellita u l-informazzjoni li toħroġ minnha. Tista' twassal għal diversi benefiċċji fosthom ambjentali u ekonomiċi. L-avveniment serva wkoll ta' opportunità għal networking ta' aktar kollaborazzjoni bejn organizzazzjonijiet lokali u internazzjonali f'dan il-qasam.